Sitt Pitturi tas-seklu 18 tal-Artist Malti Francesco Zahra u li jinsabu fl-oratorju tas-sagrament fil-Knisja Parrokjali taż-Żejtun se jiġu rrestawrati sabiex jerġgħu jingħataw il-ħajja. Zahra twiret l-isla għal diversi snin kien magħruf bħala l-aqwa pittur tas-seklu 18 f'Malta. Il-Pitturi ser jiġu rrestawrati miż-żewġ restawraturi Taljani magħrufa Sant'Egidio u Giuseppe Mantella. F'intervista ma' man-nies l-artisti saħqu kif Zahra għandu stil uniku u li kien influenzat minn Matteja Preti u Caravaggio, żewġ artisti oħra prominenti li wkoll rifsu gżirietna u ħallew xogħol prezzjuż warajhom. Ir-restawratur Giuseppe Mantella qal li xogħol Zahra u tal-livell internazzjonali u li l-pitturi tiegħu qed iservu bħala pont bejn Malta u pajjiżi oħra kif ukoll man-nies. Artista maltese a tutti gli effetti. Un artista finalmente a livello internazionale. L-Arċiprit taż-Żejtun ukoll spjega li dan ir-restawr huwa ferm kruċjali għal dawn il-pitturi sabiex il-karatteristiċi tal-pitturi ma jintilfux. Xaħjon nagħmlu issa għax inkella r-restawr għada pitada l-affarijiet jiddeterjoraw u r-restawr irid ikun iktar fil-fond. Ir-restawr ta' dawn il-pitturi huwa proġett ieħor tal-Pont tad-diplomazija kulturali. Bil-Ministru Carmelo Abela jispjega li wara r-restawr il-pitturi ser jieħdu fl-Italja għal wiri. Se naqsmu dan it-talent, dawn l-arti li se tkun preservata anke barra minn xtutna. U allura dak li Francesco Zahra qatt m'għamel, jiġifieri li mar fl-Italja, dawn il-pitturi wara li jiġu restawrati se jiġu għal-wiri ġewwa l-Italja biex aħna nkunu nistgħu il-kultura mhux biss nżommu għalina imma naqsmuha wkoll ma' ħadd ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.